Il-Ministeru għall-Edukazzjoni nieda l-Pjan ta' Azzjoni Strateġika Nazzjonali ta' Malta għall-Edukazzjoni Avvanzata u Ogħla. Din l-istrateġija li timxi id fit mal-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni għandha lan li tindirizza l-isfidi li taffaċċja l-edukazzjoni avvanzata u ogħla sal-2030. Iċ-Chairperson tal-Awtorità ta' Malta tal-Edukazzjoni Avvanzata u Ogħla, Dr. Roseanne Kuxkiri, spjegat kif il-pjan ta' tluq kien li jiġu analizzati fatturi kurrenti li juru kemm opportunitajiet u anke sfidi f'kuntest lokali, inkluż dawk demografiċi, soċjo-ekonomiċi, teknoloġiċi, ġeopolitiċi u ambjentali. Dr. Kuxkiri enfasizzat il-kwalità u qalet li jeħtieġ li l-edukazzjoni issir iktar proattiva u antiċipatorja. Persuna li għandha ċerta età u li tiddeċidi tibda tistudja jew li tkompli tistudja, taf li ħatmu korsijiet li jekk huma akkreditati minnha ħajkunu żgur ta' kwalità. U illum anki l-micro credentials qed jiġu importanti ħafna tingħata importanza kbira u l-istrateġija toħsib ukoll tat-tip ta' edukazzjoni li bniedem jista' biex ngħidlek jibni fuq dak li diġà għandu biex jasal fejn jixtieq jasal. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima qal li l-għan tal-istrateġija kien li taħdem mill-qrib ma' atturi ewlenin biex b'kollaborazzjoni tiġi provduta bażi importanti u mistħarġa. Huwa kruċjali li bniedem anke wara li lesti il-perkors edukattiv tiegħu jkompli jinvesti fih innifsu għaliex illum kull professjonist jifhem li ngħixu ġewwa villaġġ globali u allura huwa kruċjali li kull professjonist ikollu t-taħriġ tiegħu li jkun wieħed kontinwu. Il-Ministru Grima qal li la darba persuna tidħol fid-dinja tax-xogħol ma jfissirx li trid tieqaf titgħallem, anzi jeħtieġilha tkompli tissaħħaħ. Huwa qal kif il-proċess beda fl-2021 u li b'dan il-mod l-awtorità se tassigura l-kwalità b'mod indipendenti.